Francesco Spiteri kien ġuvni enerġetiku jħobb il-ħajja lil sħabu u jħobb l-iskola. Kull fejn kien ikun hu kien iġib il-ferħ. Ommu Dorien qalet li f'Ottubru tal-2023 Francesco beda jilmenta minnu ġieħ qawwi f'saqajh u minn hemm ħajtu u ħajjet il-familja inqalbet ta' taħt fuq. Kienet ikun muġuħ u xort ma konniex nafu x'għandu mhux hekk. U ħadulu testijiet tad-demm u r-riżulta li kellu fjamazzjoni kbira fid-demm, ir-riżulta li kien tumur. Dak il-ħin kien xokk kbir, tisma' l-kelma tumur. Ma nafx naħseb l-iktar kelma kera dak il-ħin. Qalet li l-isptar bina għamel low levels u għadda għax kien iddeterminat li jfiq. Ġab il-Malti, ġab il-Mezz, kien ta' kuraġġ kbir, kellu ħafna kuraġġ Francesco. Kien 17 ta' Settembru tas-sena li għaddiet, meta Dorien infirdet minn ma bina għal dejjem. Kull meta semmi jisem bina, l-om tħoss qalba se tinqasam bl-uġieħ. Doluri kbira u ħajti kolli hija doluri. Nimmissjah il-ħin kollu. Id-dar vojta mingħajru għalkemm għandi t-tifla rajt. Imma t-tifla Francesco taf kif. Titlef biċċa minnek u biċċa minn qalbi telqet u għalkemm inħossu miegħi il-ħin kollu. Imma l-presenza tiegħu hija nimmissjah ħafna u li m'għadux magħna. Hija jibsa. Bid bissima meta staqsejta fuq Puttinu qalet li għal Francesco Puttinu kien ħajtu għax fihom kien isib il-wens u dejjem xtaq li jfiq ħalli jaħdem xogħol volontarju magħhom. Il-familja tiegħi u għalija Reni u Anġelu huma kollox għalija huma hekk. Qasem kliem x'tista' tgħid imma huma mħabba kbira. Għadhom sa ġurnata tal-lum hekk jieħdu ħsiebna. Il-maratona ta' Puttinu fil-ġimgħa l-kbira biex tittaffa tbatija ta' tant familji bluliet li tilgħu Londra l-kura. Il-maratona biex titlesta l-binja fiċ-ċentru ta' Londra b'29 appartament komdu ftit passi l-bot mill-isptarijiet ewlenin u bekk qalb il-Kalvarju il-wieħed ikun għaddej isib l-ispalla ta' Puttinu b'akkomodazzjoni bla ħlas.